Il-Partit Nazzjonalista preżenta pjan biex verament iħaddem politika minn nies għan nies, politika ġdida bbażata fuq clusters varji li joffru u joħolqu opportunitajiet ġodda għal Malta u Għawdex. Messaġġ wieħed illi l-oppożizzjoni qed tistruttura lilha nnifisha, illi l-Partit Nazzjonalista iħares lejn il-kontribut li jista' jagħti lejn pajjiżna b'mod pożittiv. Irridu nagħtu semna lil pajjiżna, irridu nilqgħu iktar fostna biex naħdmu flimkien. Aħna nemmnu f'Malta, nemmnu f'pajjiżna, nemmnu l-poplu Malti għandu l-abbiltà illi anke fl-iktar żmien diffiċli kapaċi nelbu l-isfidi billi nitkellmu, billi naħdmu flimkien, billi nkunu kapaċi nsibu konverġenza nazzjonali illi ninvolvu lil kulħadd. Waqt it-tnedija ta' dawn il-clusters ġew preżentati 4 temi orizzontali li fuqhom huma bbażati il-gruppi ta' ħidma. L-4 temi huma viżjoni soċjo-ekonomika Maltija 2030, valuri umani f'soċjetà moderna, governanza tajba u outreach. Dawn se jitmexxew minn Claudio Grech, Claudette Buttigieg, Karel Aquilina u Roberta Mezzola, rispettivament. L-14 il-cluster huma dawn: benesseri soċjali, grupp li se jiffoka fil-mobilità soċjali bla li nibdew neliminaw il-faqar f'pajjiżna. Il-cluster huwa magħmul minn David Agius, Ivan Bartolo, David Gaza u Graziella Attard Previ. Kwalità tal-ħajja u saħħa li jiffoka fuq il-mod ta' kif ħajjitna nistgħu nibbilanċjawha għal ħajja sana u b'saħħitha. Dan il-cluster huwa magħmul minn Stephen Spiteri, Robert Kutajjar, Marija De Guara, Mario Gallia u Paula Mifsud Bonnici. Grupp ieħor se jiffoka fuq l-ekonomija ta' għada biex bħala pajjiż noħorġu mill-kriżi tal-coronavirus u nbidlu l-ekonomija tagħna f'waħda aktar innovattiva. Dan il-cluster huwa magħmul minn Robert Arrigo, Herman Schiavone u John Rapa. Il-grupp tal-ambjent jiffoka fuq bidla radikali fil-politika ambjentali ta' pajjiżna, qafas fejn il-priorità tal-protezzjoni tal-ambjent tkun parti integrali tal-politika. Dan il-cluster huwa magħmul minn David Dake, Kevin Kutajjar, Edwin Vassallo u Bernard Grech. Infrastruttura u riżorsi huwa cluster li jiffoka fuq aktar enerġija nadifa bi prezzijiet ġusti bil-kontroll tal-provista tal-elettriku ta' pajjiżna. Dan il-cluster huwa magħmul minn Tony Bezzina, Ryan Kallus u Janice Katkuti. Sigurtà li jiffoka fuq il-bini ta' qafa ġdid ta' politika integrata ta' sigurtà nazzjonali li taqqat fija l-forzi tal-ordni kollha. Dan il-cluster huwa magħmul minn Beppe Fenekadami u Graziella Gallia. Ġustizzja u tisħieħ tad-demokrazija li jiffoka fuq it-twettiq ta' riforma li verament ikkontribwixxi lejn is-saltna ta' dritt. Dan il-cluster huwa magħmul minn Jason Azzopardi u Joe Giglio. Ekosistema għal Għawdex biex Għawdex isir ċentru ta' sostenibilità sbuħija naturali fir-reġjun kollu b'qafas b'saħħtu u sħiħ. Dan il-grupp huwa magħmul minn Chris Said, Frederick Azzopardi u Alex Borch. Tassazzjoni u dħul fiskali li jiffoka fuq mudell ta' tassazzjoni modernizzata li jżomm il-pis tat-taxxi fuq il-familji Maltin u Għawċin baxx kemm jista' jkun. Dan il-cluster huwa magħmul minn Mario De Marco, Kristi De Bono u Graham Bencini. Servizz pubbliku, cluster li se jiffoka fuq it-tfassil tal-amministrazzjoni pubblika fuq bażi permanenti li tkun indipendenti mill-gvern tal-ġurnata. Dan il-grupp huwa magħmul minn Therese Komodini Kakija u Amanda Abela. Teknoloġija avvanzata u innovazzjoni biex jiżviluppa pjattaforma nazzjonali ta' riċerka ħalli pajjiżna jibni sensiela ta' kompetenzi vertikali foqsma bħal intelligenza artifiċjali. Dan il-cluster huwa magħmul minn Ivan J. Bartolo u Gabriel Mikallef. Soċjetà mibnija fuq l-erf billi nibnu fuq il-ħiliet akademiċi u edukattivi ta' pajjiżna u nsaħħuhom. Dan il-cluster huwa magħmul minn Clyde Pooley u Roslyn Borch-Knight. Identità nazzjonali f'dinja globali bi sforz lokali, Ewropew u globali biex nibdew insewwu l-ħsara li saret l-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan il-cluster huwa magħmul minn Carmelo Mifsud Bonnici u Peter Agius. Popolazzjoni, integrazzjoni u emigrazzjoni billi naħdmu biex inkunu nistgħu nifformulaw politika ta' fejda. Dan il-cluster huwa magħmul minn Karl Guder u Alessia Bsajla Zamit.